Il-Prim Ministru Robert Abela ippreżenta mozzjoni fil-Parlament biex l-imħallef Consuelo Scerri Herrera tinħatar il-Prim Imħallef il-ġdid, hekk kif il-Prim Ħallef attwali Market Kuti se jalaq l-età ta' irtirar l-erba'. Dan tħabbar fi stqarrija mill-Partit Laburista it-tlieta wara nofsinhar fejn tqal li din il-mozzjoni tresqet wara il-Prim Ministru ikkonsulta numru ta' drabi mal-kap tal-Oppożizzjoni dwar in-nomina mresqa, iżda dan baqa' maħax pożizzjoni. Ingħad kif in-nomina tal-Gvern għandha il-kwalifiċi kollha neċessarji kif mitlub mill-Kostituzzjoni biex tinħatar bħala President tal-Qorti. Il-mozzjoni tirringrazzja wkoll il-Prim Ħallef attwali għal kontribuzzjoni tiegħu lejn il-Ġudikatura u l-Istat Malti. Sa dan it-tant fil-Parlament il-Wib tal-Gvern Naomi Kakija qalet li hu fl-interess nazzjonali li l-Parlament jiddiskuti u jiddeċidi minnu fih dwar il-ħatra ta' Prim Imħallef ġdid. Dan hekk kif talbet biex il-mozzjoni tal-Prim Ministru dwar il-persuna innominata mill-Gvern, jiġifieri dik ta' Dr. Consuelo Scerri Herrera, tiġi diskussa fis-seduta tal-erba'. Dr. Kakija nnotat li bil-maqlub minħabba l-interess partiġjan tagħha l-Oppożizzjoni mmexxija minn Elix Borg qed tibqa' tkaxkar saqajja u qed tkompli titrattieni minflok tiddeċiedi. Jekk huwa fl-interess partiġan li l-Oppożizzjoni tkaxkar saqajja huwa fl-interess nazzjonali hawnhekk nieħdu deċiżjoni. U l-appell tagħna hu li din il-mozzjoni biqbil mal-Oppożizzjoni tkun fuq l-aġenda ta' għada biex għada tiġi diskussa u għada kull deputat f'din il-Kamra jkollu jieħu deċiżjoni rigward jekk jaqbilx jew le ma' dan l-isem li ġie propost u ovvjament iridu nieħdu l-votu niddeċiedu. Dwar din it-talba l-Oppożizzjoni ma qablitx u l-Gvern talab lill-Speaker Angelo Farrugia biex jieħu deċiżjoni dwar it-triq quddiem. Iżjed tard fis-seduta l-Speaker ta' ruling f'dan ir-rigward u tenna li la darba m'hemmx qbil bejn żewġ naħat il-mozzjoni ma tistax tiġi diskussa fis-seduta tal-erba'. Nifhmu li issa din tista' tkun biss fuq l-aġenda parlamentari fl-ewwel seduta il-ġimgħa d-dieħla. Fi stqarrija l-Partit Laburista wkoll qal li l-Oppożizzjoni trid tistaġna s-settur ġudizzjarju billi tibqa' ma tiddeċidix li fġieħ l-interess nazzjonali spiċċa żmien li Elix Borg joqgħod jilgħab għall-ħin. Jekk għalih aċċettabbli id-disgwejt fil-Partit Nazzjonalista dwar il-ħatra l-Prim Ħallef tistaġna l-qorti għall-Gvern żgur li le. L-istqarrija komplet li jekk verament jimpurtah minn dan is-settur kruċjali, il-kap tal-Oppożizzjoni irid jaqa' iwaħħal dan il-proċess u minnu fih jiddikjara il-pożizzjoni tiegħu. Iżda il-kap tal-Oppożizzjoni għażel li minflok imur il-Parlament u mmexxu il-proċess flimkien mar fuq Facebook. Tem jgħid il-Partit Laburista.